lawċ tal-vant Nofsani laħa iċtut Ewropej. Emrabta bejn iż-żewġ postijiet waħda ta', ta responsabilta. Klim Fawaz Gerges, professur tal-politika tal-vant nofsani u Relazzjonijiet internazzjonali fil-London -in School of Economics, li ltajna miegħu waqt The Mediterranean Leadership Summit organizzat minn The Economist Events. Gerges tenna li r-responsabbilta mhijiex biss tal-pajjiż involut imma tal-komunità internazzjonali wkoll. If you ask me about the so-called the Islamic State, or ISIS or Daesh. I mean, this was a product of the American invasion of Iraq in 2003. Um, ISIS is a different name for Al-Qaeda in Iraq that was born after the U.S. invasion. So you have responsibilities on the part of the international community, the United States and also Europe. Gerges Yemen l-reġjun għandu jien biex imtala l-vojt bejn il-fazzjonijiet mislimin fil-pajis biex jibnu l-pajis u l-istituzzjonijiet mil-ġdijt bi-gvern tunita nazjonali. In nota kif Baxara l-Assad, il-President, inata aktar saħħa bl-intervent ta' Russja u jemmen li la' u lan asla ma' ma' soluzzjoni għannista Sirja li ġir il-om pat soċjali u diplomatiku ġdijt pat li jibni l-istat Sirjan mil ġdid l isforz tenna għandu jkun biex i l-forzi kolla fis Sirja jaqblu fuq mekanizmu ta' tranzizjoni politika inkalla il-situazzjoni tkompli fi stat ta' gwerra. So given what we have, if you ask me what are the chances of a political settlement in Syria, I would say probably 35% or 40% in the next year. L-espert internazjonali Gerges parti minn diskussjoni l-involvit ukoll koll l-ex Prim Ministru Taljan Mario Monti, l-President ta' UNICEF UK Lord Ashdown u l-ex Assistent Segretarju tal-Istat Amerikan James Rubin. Diskussjoni li ħarset lejn is situazzjoni fil reġjun b'monti sostni li s-situazzjoni i anke kawza tan nuqqas ta' tenzjoni Ewropea lejn il-nofsinar tal-kontinent u l-vant nofsani. Bir-riżultat, kriżi ta' refugjati u terrorizmu qed joħloq sens ta' antagonizmu bejn il-pajjiżi Ewropej. U għax dawn isostni sostni li rrid ikun b'sens ta' umanità li tinsab is-soluzzjoni u mhux bil-vjolenza. Is-summit ta' The Economist Events ġabar fi numru ta' esperti kif ukoll bejn 150 u 200 negozjant minn madwar ir-reġjun. Dan bilan li tkompli diskussjoni fuq ta' temi bl-entużjażmu ta' dawk li qed jattendu. So this is part of a brainstorming, a global effort to really try to find answers. We're not gonna resolve the questions of other Mediterranean or Europe on the Middle East overnight, but this is part of the journey to really think and imagine a new future. a progressive future, a better future for all of us.